Kif kelli xarejn tqala da sakkanni ġo kamra, għamilt 4 xhur ma nistax nara l-ommi u l-missieri, ma nistax inkellimhom, ma nistax narhom, ma tistax toħroġ minn ġod il-kamra, tibqa' maqfula hemmhekk isni ġejt ġo ħabs. Din l-istorja ta' li viżibbilment imkissra u mreda tkellmet dwar l-istorja tagħha ta' vjolenza domestika. Wara li rnexxilha taħrab u rabbiet lit-tifla ħasbet li sabet l-imħabba f'raġel ieħor. Iżda meta mbagħad kellha tifla b'diżabilità dan beda jajjara u jkissira mentalment. It-tieni raġel ma ċċettaħħiex lit-tifla. Provi jerfa' jdejh wadda bli sikkina. Għal-jum l-om il-mara xtaqet wassal messaġġ lil tant ommijiet li għaddejjin minn kalvarju minħabba vjolenza domestika li qed kisser ukoll lil uliedhom. Jinqalgħu minn hemm għax dik mhijiex ħajja. Mhix ħajja. U nixtieqhom li jibdew jgħixu ħajjithom. B'reazzjoni għal din l-istorja tkellmet ma' TVM News il-Kummissarju dwar il-vjolenza bażi tal-ġeneru u vjolenza domestika Samantha Paċ Kazan. Inkomplu ninkoraġġixxu l-vittmi biex joħorġu mid-dar u jkissru s-silenzju billi jirrapportaw, imma wkoll biex jagħmlu kuraġġ u anke lil dawk l-aggressuri illi fl-aħħar mill-aħħar il-vjolenza hija konsegwenza tal-aġir tagħhom u allura hemm anka terapija u servizzi għal min jagħmel l-abbuż, imma li fl-aħħar mill-aħħar jikkonsidraw ukoll l-impatt li qed ikollhom kemm fuq l-ulied u anke fuq il-ġenituri ta' dawk l-istess ulied. Persuni li għaddejjin minn vjolenza domestika jistgħu jċemplu fuq in-numru bla ħlas 179 li opera 24 siegħa kuljum.